Ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbiegħa ra l-maġġoranza tivvota favur id-deroga li pajjiżna għandhom il-Kummissjoni Ewropea. Iżda triq għal dan il-vot ma kienx waħda sempliċi, bil-previżjonijiet kollha jindikaw rebħa għal kampanja le. Fil-fatt mis-7 referenda li qatt saru, dan se jkun l-aktar wieħed b'riżultat qrib fl-istorja ta' pajjiżna. L-iva kiseb 50.5% tal-voti u le 49.5%. Dan kollu wassal għal tensjoni li ma bħala fis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar. Tensjoni li kibret hekk kif bdew jinqalbu l-voti fid-9 ta' filgħodu u li baqgħet tinħassa kemm tħabbret ir-rebħa tal-iva. Kienet għaddiet bis-sija mill-bidu ta' tqassim tal-voti fil-garżelli li d-diriġenti miż-żewġ kampanji taw l-ewwel reazzjonijiet tagħhom. Soljef għall-Kaċċaturi u perseveranza mill-ambjentalisti. Madankollu spikka rispett liż-żewġ naħat u rew lil xulxin u fuq kollox lid-deċiżjoni tal-elettorat Malti. Il-Prim Ministru tal-ewwel reazzjoni tiegħu permezz ta' kollegament telefoniku ma' dan l-istazzjon dan kien segwit b'konferenza stampa f'Kastilja fejn il-ġurnalisti kienu mistiedna jattendu u jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom.